inqimek nadurak Missiri sejjaħtli hawnien f'darek ġejt imħabti biex tgħidli tiġbidni trid lejk Semmali tgħallimek firiti irrida qawwili ħanġorri s-salib ġejt nanni maħuti fis-sewwa twemmin tajibnek l-imħabba li feda l-bnedmin unfaħrek bla għeda kif fil-qudis f'kull sija ta' ħajti fi xogħol fil-misrieħ Hawn mulej ġejt f'riġlejk inqimek nadurak din l-anja talba imsieħba mal-frott tal-qalb li nidma tal-qalb li trid tħobb mulej